Diskussjoni tlieta fil-għaxija baqa' l-każ dwar loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li se jkun qed jagħti ġudizzju dwar il-maħfra presidenzjali ġala darba toħroġ xi ħaġa ġdida minn din l-investigazzjoni, imma id-dikjarazzjonijiet tal-Prim Ministru mhumiex sodisfaċenti. Dikjarazzjonijiet li fihom il-Prim Ministru qal li se joqgħod fuq il-kelma tal-Ministru Ostingat li qal li jiltaqa' mar-rappreżentant Malti ta' Trafigura George Farrugia ħalli jiddiskuti affarijiet tal-kostitwenza. L-ewwel parti jgħid illi mhux ħajkun qed jikkummenta, fl-istess nifs jgħid illi jemmen lill-Ministru Gatt. Fil-fema tiegħi il-Prim Ministru jinnifhem li jkumbat għall-Ministru Gatt. Jkumbat għalih u jkun saqsih x'inhuma l-affarijiet. Il-fatt li l-affarijiet issa żviluppaw b'dan il-mod ma naħsibx li huwa sodisfaċenti. Dwar il-pipeline tal-gass u il-floating gas terminal li qed jipproponi l-Gvern għas-sena 2018, il-mexxej Laburista qal li n-nefqa għal dan il-proġett hija ta' 700 miljun euro. Madankollu il-fondi li jinġiebu mill-Unjoni Ewropea jammontaw biss għal 63 miljun. Skont il-Viċi Kap Nazzjonalista, din iċ-ċifra hija biss indikazzjoni ta' dak li se jingħata lil pajjiżna. Madankollu il-mexxej Laburista għalhekk dwar in-nefqa fuq dan il-proġett. Ejja ngħidu li hija indikazzjoni mhux ammont finali. Ejja ngħidu li l-indikazzjoni hija ħażina bin-nofs. U minflok 63 miljun ħajtuna 120 miljun, 130 miljun, 140 miljun, 150 miljun jekk trid. Il-550 miljun l-oħra minn fejn ħadiġu. Il-mexxej Laburista mela ċara li gvern ġdid iħares lejn pipeline tal-gass, iżda sa ma jseħħ il-poplu ma jistax jibqa' jħallas dawn il-kontijiet. Dwar ix-xandir tal-Istat u kif Anton Attard kien preżenti għal laqat li kellu Franco De Bono mal-Prim Ministru biex iħeġġu jattakka aktar lil Partit Laburista, Joseph Muscat qal li l-ostilità fil-konfront tal-Partit Laburista m'għadix sottili imma qed tidher u t-telespettaturi qed jindunaw biha. Semma wkoll il-weda konfuża tal-Partit Nazzjonalista dwar il-mediċini out of stock. Sostna li l-pubbliku għandu raġun ikun inkwetat b'dawn id-dikjarazzjonijiet konfliġenti li qed ikomplu jħawdu l-imħuħ. Al kontrarju ta' din il-konfużjoni minnaħa tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista għandu pjan ċar bi stil ġdid ta' politika. U hawnhekk tidħol l-għażla. L-għażla ħatkun bejn moviment illi qed jippromovi stil ġdid ta' politika bil-fatti, pożittiva, ta' għaqda, u ħadd ieħor li jinsab maqbud fil-passat, negattività, bla proposti, u li jispiċċa jipprova jattakka wkoll personali. Aħna we will not fight fire with fire. Joseph Muscat tem jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Laburista mhux se jaqa' politika ta' assassinju tal-karattru, iżda se jkompli għaddej b'kampanja pożittiva sal-aħħar fuq l-għajta ta' Malta tagħna lkoll.